Felix, jien Zeffin, jien Awċi, jien Malti, jien f'Unjoni Ċivili u dal-waqt miżżewweġ u jien wara Joseph Muscat. Kien b'dan il-kliem li l-artist Felix Busuttil beda d-diskors tiegħu quddiem folla numeruża li nġabret fin-naxxar sabiex tisma' l-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej Laburista fit-tieni mass meeting ta' din il-kampanja elettorali. Tkellem dwar kif id-deċiżjonijiet li ħa Joseph Muscat fl-aħħar snin, b'mod partikolari l-Unjoni Ċivili, bidlulu ħajtu għall-aħjar għaliex tawh dinjità u valur. Possibbli nista' nilbes ċurkett wara 20 sena. Possibbli li m'għandix inviżibbli. Possibbli li jekk nixtieq tfal nista' nadotta. Possibbli dan kollu. Viżibilment emozjonat għal mod kif l-għażliet tal-mexxej Laburista għamlu differenza f'ħajtu, stqar li bħalma żamkelmtu miegħu bid-dritt tal-Unjoni Ċivili, żamkelmtu wkoll meluf ta' Maltin u Għawċin li b'deċiżjonijiet illi ħa tejjeb il-kwalità tal-ħajja tagħhom. Joseph miegħi żamkelmtu u żamkelmtu ma' ħafna. Jien nammirah għax hu bniedem li jisma'. Dan u l-moment ta' prova, ta' onestà, ta' mħabba li tirbaħ fuq kollox, dan u l-aħjar żmien ta' ħajti.